Huwa importanti li nieħdu ħsieb l-istorja tal-bidwi Malti. Hekk stqar wieħed mill-parteċipanti li ħassem fil-wirja għad ħaddim ta' inġenji agrikoli u antiki f'Tassanti fil-limiti tal-imġar meta ġie mistoqsi dwar din il-wirja. Konna qegħdin erba' teħbieb iddeċidejna għax kollha dilettanti aħna u kulħadd għandu xi inġenji. Deċidejna li ntallawhom hawn biex kulħadd jieħu pjaċir u naħartu naqabihom u kulħadd terhom jaħdmu qed tifhimni għax dan titfaħħom ġa garax. U lan tagħhom mbagħad ikun fix-xejn. Il-parteċipanti ta' din il-wirja stqarru ma' Net News li jinsabu ferm kuntenti li mill-ġdid qegħdin jerġgħu jtellaw din il-wirja b'makkinarji tal-bidja. Dan għaliex minħabba l-pandemija ilha sentejn ma tittella. Kif bdiet il-bidja Maltija wara l-bejjem inħolqu dawn, pereżempju dan ta' warajja kienu minn tal-ewwel. Mbagħad inħolqu it-tractors naqra ikbar dejjem ġejjin tifhim imbagħad tal-katina. Dak kollha jiġu dak iż-żminijiet tal-40s, 45 u 50ijat. Il-parteċipanti saħħu fuq l-importanza li l-poplu Malti juħsib l-istorja kollha ta' pajjiżna, inkluż dik l-istorja tal-bidwi Malti. Li hija kieku xi ħaġa li żomma tradizzjonali għax dawna veru mhumiex maħdum minn Malta, imma ġew anke mill-Awstralja, mill-Ingilterra, mill-Ġermanja. Importanti li nżommuhom bħala wirt tartna għax bijhom ħdimna, tifhimni, l-bdiewa l-antiki. Jurgen Xerri għal Net News.